Matul il-lejl bejn il-ħamis u l-ġimgħa, l-Aġenzija Infrastructure Malta poġġiet f'postu l-pont il-ġdid għal mixi u r-roti f'Kordin. Dan il-pont li qed isir b'investiment ta' €1,600,000 se jkun qed jaqsam minn fuq triq Dom Mintoff, magħrufa wkoll bħala t-Tela ta' Kordin. Dan il-pont ta' 25 metru se joħloq aċċess aktar sigur bejn il-kampus tal-Emkast, iż-żona industrijali u r-residenti li jgħixu n-naħa ta' Kordin, flimkien ma' xaqliba l-oħra ta' Raħal ġdid. Qabel wasal dan il-pont, l-Aġenzija Infrastructure Malta bniet l-istrutturi tal-pont u r-rampi li waslu għalih fuq il-ħitan għoljin li hemm mal-ġnub ta' triq. Sa dan it-tant fl-Italja inħadmet struttura tal-azzar ta' 16 tunnellata li tellet f'posta permezz ta' krejn u tpoġġiet fuq l-istrutturi li nbnew apposta biex isserraħ fuqhom. Dan il-pont se jkun qed ineħħi s-sitwazzjoni preżenti hekk kif bħalissa dawk li jivvjaġġaw bil-mixi bil-karozza tal-linja jew bir-rota ikollhom jaqsmu diversi toroq arterjali u jimxu fuq bankini dojoq b'ħafna karozzi għaddejjin magħhom. Bħala parti minn dan il-proġett qed jinbena passaġġ ġdid għal mixi u r-roti fl-inħawi ta' ġnien il-Mediterran. Dan il-passaġġ se jaqqat il-pont mal-waqfiet eżistenti għal karozzi tal-linja fit-Tela ta' Raħal ġdid. Il-pont u l-passaġġ il-ġdid se jkunu attrezzati b'sistema ta' kameras tas-sigurtà u dwal. Dan il-pont se jikkumplementa l-pontijiet fi vjall l-avjazzjoni f'Ħalluqa u fil-Bla tal-Bajda.